Il-popolazzjoni Maltija żdiedet bi 15,700 persuna matul l-2017, illum popolazzjoni li tlaħħaq l-475,700 persuna. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Eurostat li tindika li dawn iż-żidiet fil-popolazzjoni ġejjin l-aktar minħabba l-immigrazzjoni. Iż-żieda fit-tkabbir tal-popolazzjoni f'Malta kienet l-aktar waħda fl-Unjoni Ewropea, 32.9 persuni għal kull 1000 resident, ferm aktar miż-żieda l-esperjenza l-Lussemburgu u l-Iżvezja li jinsabu fit-tieni u t-tielet post. Min-naħa l-oħra l-akbar tnaqqis fil-popolazzjoni kien reġistrat fil-Litwanja, il-Kroazja u l-Latvja. B'kollox matul is-sena 2017 il-popolazzjoni fl-Unjoni Ewropea żdiedet b'1.1 miljun persuna u għalhekk fil-bidu tas-sena 2018 il-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea ammontat għal 512.6 miljun persuna. Il-Eurostat ikkonkludiet li din iż-żieda fil-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea ġiet minn żieda fl-immigrazzjoni hekk kif il-pajjiżi Ewropej kienu rreġistrati aktar imwiet mill-twelid ta' trabi ġodda u għalhekk mingħajr l-immigrazzjoni l-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea kienet eventwalment tonqos u mhux tiżdied. Matul l-2017 fl-Unjoni Ewropea twildu b'kollox 5.1 miljun tarbija, 90,000 wild anqas mis-sena ta' qabel. Min-naħa l-oħra kien hemm 5.3 miljun persuna li mietu matul l-2017. L-Irlanda kellha l-ogħla rata ta' twelid filwaqt li l-anqas rata kienet reġistrata l-Italja. L-anqas rata ta' persuni li mietu kienet ukoll fl-Irlanda u Ċipru filwaqt li l-ogħla rata ta' mewt kienet reġistrata fil-Bulgarija, l-Latvja u l-Litwanja.